Ġi qabelkom ħalli Merħba għal shooter tal-lum, ġajti jataw jena. Ejwa, senjuri, reġa jgħataw. U minnaw nixtiqu nifirħu l-Ministru Ian Borċ li jessa. Jekk għandkom xaġa interessanti, imma batunna fuq shooter għaddanu sandotkom. Ija, ma taqtalix jienu nifraħ l-Ministru Ian Borċ li jessa leħaq Ministru tat-Turizmu. Proset. U proset għax u kien il-moħ wara l-flyover. Issa li jrid jagħmel illi l-turisti iġielhom to fly over here, fimta? Flyover, turisti flyover here in Malta ejja, ġibinna turisti. Den jirġri għallura. Mela, sinjuri, wasanna naqleb is-suġġett ta' aħjar. Aħna l-Maltin naħseb li qegħdin noqorbu lej sitwazzjoni ta' cashless jgħidula. Kemm minni f'dik is-sitwazzjoni, kemm minni. Xiex? Cashless, mingħajr flus. Jasa, cashless ġifieri, ma tużax flus kontanti imma tħallas bil-kart. Alright. U aħna l-Maltin imma. Lesti għalli għad is-sitwazzjoni? Jien naħseb lesti, anka l-parker għaw barra mill-studio stana, ġifieri dejjem ħallas bil-kart. U il-parker kellu teg. Taf issa li qed tgħid li qatt ma rajtlu teg. Mela ma ħsibx li ħallastu, naħseb tajtu donation. Imma insomma, ejja naraw l-anzjani tagħna x'għamlu din il-ġimgħa. Mari, ejjejn il-qoma x'ma nafx ġrali. Ġaralek inkollu tajjat. Isma' saqajja. Il-ħanżira x'ħosset tagħmel dik is-sieq. Taħseb xmar li. Int għandek bżonn ribor, servizz totali ħasra. Isma' x'ma xkerer, għax jien ma niflaħx inqandlek iktar ta'. Joqgħu msul għall-flus min idea. X'nambuwa kerer aħna. Ja ħasra bħal m'għandhom x'ismu Arnold u Bettina. L-aħħar dal-burrieri Arnold iva niftakar ta' u dix tagħmel. Ara, dana biex tapplika l-iskema Carer at Home tal-anzjanità attiva rid ikollok imqar 60 sena. Fuq dik kwalifikat żgur. Ara dawn mbagħad jiġu jassessja. Jittikawk, m'għandix lilek diġà tittikali għandi bżonn il-dawn. Jessessjawk ja ħasra jindulaw li int ma tismax, għandek saqaj kim nejka, insomma. Jaraw x'għandek bżonn. Mbagħad inti issib carer li jrid ikun professjonali għax tittella d-dokumenti. Imma da ħasra li l-carer x'tagħmel? No ħaġa jista' jkun raġel, orajt da. Jgħinek tagħmel jew tgħinek tagħmel l-affarijiet li jkun hemm bżonn, eżempju tqum, tiekol, jekk kollok bżonn tbiddel il-ħriqiet tifhem, dawn l-affarijiet kollha li għandhom x'jaqsmu mal-kura ta' ġismek. Imma l-bużilleti kemm se tiswini din? Ara l-għajnuna li tingħata hija ta' 8,000 euro fis-sena full time, issa jekk kont trid part time tista' wkoll tieħu prorata. Nagħmluha! Inġibu carer! Tajjeb, mela jien kont diġà sibt wieħed hawn. Wieħed żomm naqra l-brejkijiet! Jien carer sirġil marriċ, jiena carer mara rrit u ħelwa bħal ta' Arnold, Ma nafx għandek f'moħħok fuq dir carer, jiena ma nafx differenza ta' millek mara u raġel, imma fil-każ iħtlu fil-website ħalli tapplikaw għas-servizz. Ejja. U dak kien servizz għalikom l-anzjani. Issa ħana naraw xrajna interessanti din il-ġimgħa. Xrajna! Rajna, kif int? U veru qed nibża. Qed tibża jasra milxiex. U ma rajtuħx il dak il-ġurnalist kif ibbuttaw jħassra. Qed nibża, ħanurikom. Dr. Greg, kif tħalt fil-parlament ma uġibtnix. Grazzi. Saqsejtek jekk hux ħadu azzjoni dwar Kien Beka, imkisser kien jaħasra. Imma però mhux u bisse Beka anka Kristina bkiet. Make jerrycan ketchup because it's with the acidity. Kristina. Kristina. Milli nista' nifhem Gherkin ħasibha Jerrycan.
Gherkins, suppost jerkins. Jekk dawn huma x-chefs tal-futur mela veru tal-bikje, u ma nistax ma nurikomx il-banana. Oh, se torina. U il-banana li ħaduha 6.2 million. Ma nafx jekk ħadix data? Ija, tala. Iwa, ja ħasra minn kollox namlu biex nitkeċċew f'dal-program. Le ma jistawx għax issa laqqas klejt immadu laborist. Le, ma xtelquh il-kli. Insomma, għalfeqet ninkwita. Senjuri, arawna għada, xem għada. Għada, intervista interessanti.